s-sewta s-sewnejdilkom? Li jekk il-ħabba tal-qamma ta' għaxflartu tmut, jitibqa' weħida. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Is-sibt li għadda, waqt li Margaret kienet qed tippreparara biex bħas-soltu tmur għall-part-time job tagħha, iċempli lali mallem u jinfurma li dakinhar ma kellix għalfejn tidħol xogħol, illa lix dakinhar kien hemm skedat li ser jinqata' d-dawl. Niżlet isfel biex tgħid il-żewġa u qaltlu li għal dakinhar kien se jkollha tibqa' d-dar wiċċu lieda xiel. U tistqar li rata jnejn żewġa jixelu. Dakinhar, tgħidi, itbissi ma telaqx minn fuq fomhom. Għattaw il-ġurnata fl-imkien. Hemmhekk għarfet l-importanza tal-ħin tal-kwalità li tqatta' mal-iżis tagħha. U lieda u rewa li xtaqgħu jqattaw il-ħin magħha. Waqt li żewġa wkoll xtaq li jkunu l-kol fl-imkien. Tgħid li hu lieda rridu għad ilgħab magħhom, tgħinu fil-homework, sabha ma ħallewx kwieda. Min dakinhar bdiet tinvolvi iżjed ruħha fil-ħajja tal-familja b'mod aktar dirett. Naqset is-sigħat tax-xogħol u saret iżjed qatta' ħin magħhom, tismagħhom u tħobbhom. Fora kollox u dmira. U int, kemm qed issib ħin biex titkellem ma' dawk li huma iżis għalik? Ma' wliedek, ma' l-ġenituri tiegħek, ma' żewġek jew ma' martek, ma' dawk kollha li huma qrib tiegħek. Qed issib ħin biex tmur iżżull il-ġenituri tiegħek jew qarid tiegħhom telefonata? Kapaċi tisma' lil ħadd ieħor bil-verità? Jew moħħok biex tirribatti jew tiġġudika lil min qed ikellmek? Ejja fuq l-eżempju ta' Kristu nofru l-ħin u l-persuna tagħna biex nofru ħajjisbaħ lil ħadd ieħor. Ejja nkunu kapaċi mmutu għalina nfusna sabiex nagħtu l-ħajja lil dawk ta' madwarna. Matul din il-ġimgħa irrifletti ftit kif fil-ħajja tiegħek tista' tgħix din is-sentenza li ħarġet mill-fom tal-leħen il-maqbub. Tassew tassew ngħidilkom li jekk il-ħabba tal-qamma ta' għaxflartu tmut, tibqa' weħda. Ma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Nistiednek għalhekk tirrifletti ftit fuq x'għandek bżonn tissagrifika, tnaqqas, tirranġa, anke forsi toqtol minn ġo fik dawk l-affarijiet li lilek mhux qed iħalluk tgħix kif għandek tgħix. X'wara kollox, tkun taġid għalik, għal ta' madwarek, tagħti glorja l-Alla.